Il-Gvern Laburista abbanduna għal kollox il-pjan li kien implementa Gvern Nazzjonalista li jibni skola ġdida kull sena. Wara li l-Gvern kien profa jirkeb fuq din il-weda fl-aħħar 6 budgets tiegħu, din ma tissemmix iktar fil-budget għall-2019 fejn l-unika proġett tal-iskejjel huwa dak ta' modernizzara skola f'Ħalqormi. Dan in-nuqqas ta' Gvern Laburista jkompli fuq il-problemi mhux solvuti fil-qasam tal-edukazzjoni, tant li l-istudenti minn din is-sena ma setawx jużaw l-iskejjel imwiegħda tal-Awra u Marsa Skala illi x-xogħol fuqhom kellu jkun lest iżdadu għaddej. Injorati l-għalliema li jissemmew biss f'sottotitlu li fil-kontenut tiegħu fih biss inizjattiva ta' korsijiet ġodda biex l-għalliema jadattaw ruħhom għall-bidliet. Fil-qasam tal-isports, il-Gvern jerġa' jsemmi l-weda ta' pixxina indoor fil-kumpless tal-isport tal-Kottoniera li ma weda saret is-sena li għaddiet iżda lanqas għadut lesta twaqqih tal-faċilitajiet fil-kumpless tal-hawn preżenti. Fil-budget, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna irrimarka kif diversi proġetti fil-lokalitajiet fejn għandna spazji miftuħa u piċi żgħar dawn ma ġewx miżmuma tajjeb tant li uħud minnhom lanqas jistgħu jintużaw għaliex huma ta' periklu. Dan in-nuqqas serju ta' manutenzjoni matul is-snin wassal biex l-investiment li kien sar minn Gvern Nazzjonalista nħela u l-Gvern se jispiċċa jonfoq ma' 600,000 euro biex jitranġaw 18 il-post simili. Ironikament, il-Gvern fil-budget jiftaħar ukoll li mis-sena d-dieħla se nibdew naraw il-frott tal-liġi ġdida ta' kummerċjalizzazzjoni li ma' dikjarazzjoni tasal fid-dawl ta' kritika li kien hemm din il-ġimgħa minn Valletta FC li proġett privat ta' 250 miljun euro biex jinbena stadium u belt sportiva għamel passi lura dan wara laqat mal-awtoritajiet u bi kritika mill-klabb ta' nuqqas ta' appoġġ mill-Gvern. Sadattant, id-dilettanti tal-motorsport jidher li se jkollhom jistennew aktar biex forsi xi darba jkollhom trakka biex ikunu jistgħu jipprattikaw l-isport favorit tagħhom. Dan hekk kif dan il-proġett illi issa ilu mwiegħed mill-Gvern Laburista lanqas biss issir referenza għalih fil-budget ta' din is-sena.